Fil-Gżejjer Maltin, il-konsum ta' droga kokaina qed jiżdied brata allarmanti bl-abbuż minn din id-droga iseħħ saħansitra festini tal-mawdija. Dan ħareġ minn studju Ewropew fejn ġie spjegat li fl-2023 il-konsum tal-kokaina sar ukoll waqt ċelebrazzjonijiet reliġjużi iżda mhux biss. B'rabta ma' dan kollu Net News tkellem mal-Operations Director tal-Aġenzija Sedqa Charles Sherry fejn spjega li din it-trend ta' żieda fil-konsum ta' din id-droga ilha tiġi nnotata għal dawn l-aħħar sentejn. Għal aktar naħseb minn sentej qed naraw din it-trend fil-fatt jekk nieħdu snapshot ta' xiġri ġewwa detox center tagħna, is-Substance Misuse Outpatient Unit, naqset l-influss ta' nies li kuljum jiġu għal metadon. U allura li hija replacement tal-eroina, però żdied b'mod esponenzjali in-nies li rikorru għall-għajnuna għandna minħabba l-użu tal-kokaina. Fil-fatt tirrenkja dejjem għoli ħafna fil-primary drug li l-persuna tirrapporta li qed tagħmel użu minnha. Flimkien ovvjament mal-alkohol illi naħseb baqa l-iktar sustanza għalkemm huwa legali li n-nies jirrikorru għall-għajnuna. Charles Sherry appella għal aktar kuxjenza u għarfien dwar l-effetti li tali-droga tista' tħalli fuq il-bniedem. Bħalissa iva qegħdin naraw żieda fl-użu, naħseb il-ki għal dan kollu hija li l-ewwel nett tajjeb illi ikun hawn dejjem iktar awareness u kampanji edukattivi biex ikun hawn iktar għarfien fuq l-effetti tal-kokaina fost sustanzi oħra, imma tal-addictions in ġenerali. Aħna nħobbu nitkellmu fuq addictions, plus il-klient tipiku tagħna llum m'għadux jiġi jgħidilna isma' jien għandi problema ta' kokaina jew għandi problema ta' eroina. Ħafna drabi jiġu jgħidilna isma' jien għandi problema ta' kokaina, alkohol u kannabis, pereżempju. Dan fil-waqt li saħaq li l-fatt li qed tiġi konsmata f'ċertu postijiet inklusa ansitra festini tal-Magħmudija sfortunatament realtà illi qed ngħixu f'pajjiżna. Fejn tidħol kokaina iva hija realtà illi hija widespread anke f'dawn l-attivitajiet li normalment inti ma timmaġinax li jista' jkun hemm abbuż mid-droga. Però ġifieri naħseb li rridu ninvestu ħafna iktar fejn tidħol l-edukazzjoni sa minn ġenerazzjonijiet iżgħar ħalli meta persuna tiġi qed tibda titfarfar u qed tikber fl-adolescenza speċjalment tkun iktar aware ta' l-effetti ħżiena tad-droga u x'jista' jwassal jekk il-persuna mbagħad ħad tiġi addicted. U ħeġġeġ lil kull min għaddej mill-isfida tal-vizzju tad-droga sabiex ifittex l-għajnuna u nsista illi il-fatt li tammetti li jkollok problema ta' droga mhux ġufija imma turija ta' saħħa u kuraġġ. Rikorri għall-għajnuna mhuwiex sinjal ta' debolezza, imma huwa sinjal ta' strength, ta' saħħa, għax inti qed tirrikonoxxi li għandek diffikultà. Is-servizzi tagħna ta' Sedqa huma miftuħa anke mingħajr appuntament, ġifieri għandna servizz ta' drop-in li wieħed jista' jiġi anke mingħajr appuntament għax aħna nafu illi fil-mument illi persuna tirrealizza li għandha bżonn l-għajnuna inti tkun hemmhekk receptive biex tilqa' lil dik il-persuna u toffri s-servizz. Iktar milli drop-in għandna wkoll servizz ta' appuntamenti fejn wieħed jista' jċempel fuq support line 179 jew fuq 23885 110 biex jagħmel appuntament mal-professjonisti tagħna. Francesco Catania, Net News.